Jiena David Spiteri Ġinġel, qiegħed nirrepreżenta l-ġemma. Ġemma hija l-plattaforma tal-Gvern fih dan il-Ministeru tal-Familja li hija ddiżinjata biex twassal edukazzjoni fuq kif tippjana l-futur tiegħek u tal-familja tiegħek kif ukoll kif timmaniġja flusek. Fuq sensiela ta' videos se nkun qed noħodkom fuq dawra biex nispjega s-sistema ta' pensjonijiet f'Malta fil-qafas tal-Sikurità Soċjali Kontributorja u se nkun qed noħodkom miegħi fuq din id-dawra fejn nispjega ċertu riformi li saru u kif taħdem is-sistema llum wara dawn ir-riformi.